Il-familja. Jien, dan jien, din jien. Ommi, din ommi. Missieri, dan missieri. Oħti, din oħti. Hija, dan hija. Nanna, din nanti. Nannu, dan nannuwi. Tija, din titi. Tiju, dan tijuwi. Kuġina, din kuġinti. Kuġin, dan kuġinuwi. Ġenituri, dawn ġenituri. Sentenzi. Il-familja tiegħi. Din il-familja tiegħi. Fil-familja qegħdin 7. Ommi, missieri, hija, oħti, in-nanniet u jien. Dawn il-ġenituri tiegħi. Jisimhom Mandy u James. Ommi, mara tad-dar. Missieri, għallim. Jien għandi 2 taħwa. Dawn huma ħuti. Oħti żgħira jisimha Ela. Oħti Ela għandha sena. Hija jismu Din. Hija Din għandu 10 snin. Hija imur l-iskola primarja tal-Marsa. Dawn in-nanniet tiegħi. In-nanna jisimha Nina. In-nanna Nina tħobb tiekol il-ħobż biż-żejt. In-nannu jismu Pietru. U għandu 80 sena. In-nannu Pietru jħobb jiekol il-patata l-forn.